Il-Partit Nazzjonalista sar partit fejn l-arroganza tispikka. Kull min xtaq jagħti l-għajnuna spiċċa twarrab. Id-dar ċentrali tbatlet għaliex kienu ħafna nazzjonalisti ġenwini li ġew eskluża minn grupp li fi kliemu ddeskrivihom bħala dinosawri. Dan kien il-kliem li bih l-eks President tal-Kolleġġ tal-Kunsilliera Jien Castaldi Paris iddeskriva l-amministrazzjoni preżenti nazzjonalista. Amministrazzjoni li fi kliemu kienet iddominata minn apatija u arroganza, attitudni li fi kliemu tista' titneħħa kompletament billi jkun hemm bidu ġdid għal Partit Nazzjonalista. Castaldi Paris li f'Ġunju li ġej ser jikkontesta l-kariga ta' Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista qal li huwa ma kienx sorpriż li l-Partit Nazzjonalista kellu jaffaċċja l-akbar telf elettorali fl-istorja moderna ta' pajjiżna. Huwa qal li dan kollu kien sintomu tal-attitudni li wrew dawk li mexxew il-partit. Qal li l-Partit Nazzjonalista kien ikkontrollat minn fantażma, sitwazzjoni li waslet għal diżorganizzazzjoni organizzata fejn ħadd ma kien jaf lil min rid javviċina sabiex jagħti għajnuna lill-partit. Qal li għalkemm kienu ħafna dawk li xtaqu jagħtu kontribut lill-Partit Nazzjonalista dawn twarbu ma nataw l-ebda rwol jew responsabilità. Huwa qal li l-klikka tal-ħbieb biss ingħataw spazju sabiex jgħinlu. Castaldi Paris qal li l-amministrazzjoni nazzjonalista kienet qisha ma rrealizzax li ġejja l-elezzjoni u ħasbet li kienet ser tirbaħ biss billi tuża l-arma tal-biża'. Il-kandidat prospettiv għal kariga ta' Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista qal li jiddispjaċih għan-nazzjonalisti ġenwini imma ma jiddispjaċih xejn għal dawk li ddeskriva bħala ajkli li kienu jħufu madwar l-istrutturi tal-partit biex jaraw x'jistgħu jaħtfu. B'referenza diretta lejn Beppe Fenekadami u Mario De Marco, Castaldi Paris qal li jispera li l-Kunsilliera tal-Partit Nazzjonalista ma jibbażawx l-għażla tagħhom għal kap tal-Partit Nazzjonalista fuq il-kunjom tal-kandidati. Qal li l-għażla ħażina nhar l-4 ta' Mejju tfisser oppożizzjoni twila għall Partit Nazzjonalista filwaqt li stqarr li ħares jibqgħu jiddominaw il-partit l-istess uċuħ. B'referenza diretta għal Paolo Borġolovier, Castaldi Paris jgħid li anke l-persuna ta' triq kien jaf li dan ma kienx kapaċi u kompetenti jmexxi l-partit, hekk kif fi kliemu abbanduna diversi oqsma tal-istess partit. U tkellem ukoll fuq il-benefattur tal-Partit Nazzjonalista Sarem Vassallo li fi kliemu kien jagħti l-eluf ta' euro lill-Partit Nazzjonalista mhux għax kien iħobb lill-partit, iżda li xrid jieħu ħafna lura. Jien Castaldi Paris jirrakkonta wkoll l-esperjenza tiegħu meta fl-2009 ikkontesta l-kariga ta' President tal-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista kontra Pola Mifsud Bonnici. Jgħid li l-magna tal-Partit Nazzjonalista ħadmet kontrih u ċemplet lill-kunsilliera kollha sabiex tafżagħhom ma jivvutawlux. U saħansitra dakinhar tal-elezzjoni qal li ppuntaw fuq l-isem ta' Mifsud Bonnici fuq il-karta tal-vot sabiex żgur ma jivvutawx għalih.